L-arma li kienet għand Daniel Muka meta ġimgħa wara il-doppju f'Taslima kien ġie arrestat mill-Pulizija fil-Florjana hija l-istess waħda li ntużat biex inqatlu t-tabib Chris Pandolfino u s-sieħeb tiegħu Ivor Maciejowski. Apparti dan testijiet ta' DNA li saru mill-esperti jaqblu ma' DNA ta' Viktor Dragomanski, DNA li nstab fost l-oħrajn fuq il-karozza li kienet instabet il-Isptar San Luqa u anke fuq xi loqom ta' sigaretti. Dan ħareġ meta qoddim il-Maġistrat ġew mifsud xedu diversi esperti mqabdin mill-qorti f'din l-inkjesta. Hekk kif kompliet il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' Viktor Dragomanski mill-Maċedonja li flimkien mal-Albaniż Daniel Muka u d-Daniż Jesper Christensen jinsabu mixlijin bil-qtil tal-kopja. Dragomanski ta' 36 sena huwa wieħed mit-tliet persuni li deru fil-filmati elevati mill-kameras tas-sigurtà. Il-pulizija kienu marru biex jarrestaw lil Dragomanski fir-residenza tiegħu iżda sabu raġel ieħor li qalilhom li l-akkużat jinsab f'lukanda fil-Gżira. Il-prosekuzzjoni li f'dan il-każ qed titmexxa mis-Supretendent James Gregg u l-Ispettur Colin Sheldon qalet li meta Dragomanski nduna bil-preżenza tal-pulizija fil-lukanda ipprova jaħrab mit-tieqa tal-kamra, iżda ġie arrestat ftit wara. Min barra l-omiċidju Dragomanski nsab mixli b'serq ta' ġojellerija mingħand il-vittmi li għamel użu minn karozza misruqa, ikkommetta serq ta' pjanċi u li kellu fuq il-pussess tiegħu arma mingħajr il-permess tal-Kummissarju tal-Pulizija. Il-każ ikompli fis-27 ta' Jannar illi ġej.